huwa ta' dispjaċir li d-Dipartiment tal-Informazzjoni tal-Impressjoni li l-programm tal-screening tal-glawkoma tnieda fid-9 ta' Mejju, meta dan ilu jsir b'suċċess minn eluf ta' pazjenti għal dawn l-aħħar 29 sena. Dan qalitu l-Assoċjazzjoni Maltija tal-Oftalmoloġija permezz ta' stqarrija fejn irreferiet għal dak li qal il-Gvern ta' qabela u l-Ministru Chris Fearn aktar kmieni din il-ġimgħa. Bil-magna ta' propaganda f'Kastilja tipprova tagħti l-impressjoni li dan l-screening beda issa. Fil-verità, il-Programm Nazzjonali ta' Screening għal Glawkoma ġie stabbilit fl-1994 u mhuwiex veru li dan is-servizz ġie mniedi 3 ijiem ilu. L-screening tal-glawkoma kien sar possibbli taħt Gvern Nazzjonalista permezz ta' inizjattiva minn professjonisti fil-kura tas-saħħa, partikolarment Richard Soller u Martin Francalanza. U l-screening kien imbeda bis-saħħa ta' fondi u tamir moti lid-Dipartiment tas-Saħħa mill-Malta Lions Club. L-inizjattiva preżenti għalhekk hija estensjoni ta' servizz li ilu fis-seħħ għal ħafna snin u mhux kif stqar il-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn. Qabel dan l-screening kien disponibbli mis-sitt ċentri tas-saħħa ewlenin f'Malta, jiġifieri mill-Florjana, il-Mosta, Birkirkara, il-Gżira, Raħal Ġdid u Ħal Qormi. U issa se jkun disponibbli wkoll minn numru ta' kliniċi fil-komunità li jagħmlu l-aċċessibilità aktar faċli għal pazjenti.